Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħut il-mulej għalinna li fejn jew tnejn jew tlieta jinġabru f'ismu u ikun f'nofshom. Ejjew narfu li l-mulej qiegħed fostna ħaj u qiegħed jaħdem fina. Qiegħed jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Hija l-ħajja tiegħu. Għalhekk ħuti sabiex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija jew narfu ħtijietna u nitolbu l-maħfra ta' Alla. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dimirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, il-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dlubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison. Kriste eleison, Kyrie eleison. Nejdu fl-imkien, glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qattal btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għax int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru l-Quddisa għal Anthony u Rosario Vella. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżis tiegħek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej lilek o bniedem għedtek għażżis ta' dar Iżrael. Meta tisma' minn fommi xi kelma għandek twiddibhom f'ismi. Jekk jien ngħid lill-midneb int tmut żgur u int ma tkellmux u ma twiddbux biex jitlaq triqtu u il-midneb imut fi ħżunitu imma demmu infittxu minn idejk. Imma jekk int twiddeb il-midneb dwar triqatu biex jerġa' lura minna u ma jerġax u imut fi dnub. Imma int tkun salvajt ħajtek. Il-kelma tal-mulej. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Isimgħu leħen. Ejjew ħanfaħru bil-leħen l-mulej. Ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Isimgħu. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu. Arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna il-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Isimgħu. Mhux li kontu illum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'merba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni missirijietkom għalhekk raw dak li jien għamilt. Isimgħu.
Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Puti, tkunu obbligati lejn ħadd li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull preċett ieħor u li ma hu kollha jinġabru f'kalma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx dan lill-proxmu, mela l-imħabba hi l-milja tal-liġi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Jogħġobkom huma bil-wifq. Alleluja, alleluja. Alla kien li ħabb il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-Ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan jew pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema' u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema'. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smawiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Allura l-Vanġelu tal-lum diġà jagħtina garanzija li l-mulej qiegħed hawn. Għaliex fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, jiena nkun f'nofshom. Hawnhekk mhux qegħdin tnejn jew tlieta, qegħdin daqsxejn iktar mhux hekk. Allura nafu li l-mulej qiegħed hawn. Għaliex il-mulej qiegħed hawn? Għaliex aħna bil-magħmudija li rċivejna sirna il-ġisem tiegħu. Din hija xi ħaġa enormi. Li fejn niltaqgħu aħna, il-mulej huwa preżenti. Għalhekk aħna ngħidu li l-Knisja hija post qaddis. Mhux għax il-ġebel huwa qaddis, il-ġebel huwa bħal dak li għandek id-dar u bħal dak li hemm fil-barriera, sewwa ma hemm l-ebda differenza. Imma aħna li niltaqgħu nagħmlu dan il-post qaddis. Għax meta aħna niltaqgħu, Ġesu ikun magħna. Fl-Ewkaristija ngħidu talba sabiħa ħafna, nitolbu lill-Ispiritu Santu biex lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu, lilna jagħmilna ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Isemgħu ġisem wieħed. Ara x'rabta hemm bejnietna. X'rabta spiritwali hemm bejnietna. Tant li l-Isqof Kapasilas ilu ftit li miet fis-seklu 14. Jgħid illi aħna marbuta flimkien ħafna iktar milli aħna marbuta momna u missierna. Għax momna u missierna aħna marbutin b'rabta tad-demm u l-laħam,
Imma flimkien aħna bħala l-insara ma jorbotniex id-dem u l-laħam. Laqqas il-ħbiberija jew is-simpatija. Imma jorbotna l-Ispirtu Santu. Jorbotna l-Ispirtu Santu. Kemm hija xi ħaġa kbira enormi. Għalhekk huwa sabiħ li nartaħat niltaqgħu flimkien. Mhux toqgħod id-dar tara quddiesha minn fuq it-television. Toqgħod tara quddiesha x'tara quddiesha fuq it-television. Intik tara għal dak isajjar fuq it-television timla saqqek. Le, quddiesha fuq it-television qiegħed hemmhekk għal min hu marit, għal min ma jistax joħroġ mid-dar u dawn l-affarijiet imma min jista' ninġabru flimkien. Għaliex aħna meta ninġabru flimkien il-mulej huwa preżenti magħna fostna. Il-mulej ma jgħaddix mill-wajars tat-television. Tewwa. Ma l-mulej qiegħed hawn fostna. Allura għalfejn qiegħed ngħid dan għaliex biex nifhmu l-Vanġelu tal-lum rridu nifhmuh b'din il-ħaġa f'moħħna. Li aħna marbutin bejnietna, hemm rabta bejnietna intima spiritwali qaddisa. Allura ma jeżistix l-ebda kristjaniżmu privat individwali fejn inti tagħmel l-affarijiet tiegħek u jiena ma jimpurtanix minnek u int ma jimpurtakx minni. Din ma teżistix. Din invventajni aħna. Għaliex ma teżistix? Għaliex aħna responsabbli ta' xulxin. Aħna għandna responsabilità lejn xulxin. Ara xejt il-profeta fl-ewwel qari, il-profeta Eżekiel. Alla jgħidlu, jekk inti lil midneb ma twissieħx, ma tiftaħlux għajnejh, u dak il-midneb jintilef bid-dnub tiegħu, ara x'jgħidlu, demmu infittxu minn idejk. Int responsabbli tiegħu. Idejk il-ħtija tat-telfin tiegħu huwa int. Jgħidlu lill-profeta, kelma ibsa. Għax aħna responsabbli ta' xulxin. Responsabbli ta' xulxin. Għalhekk Ġesu fil-Vanġelu jgħid jekk ħuk jgħidlu Ġesu. Sewwa? Mhux dak li jaħdem miegħek, mhux dak li joqgħod ma' ġembek, mhux dak li ma nafx, ħuk. Għax dak huwa ħuk. Jekk ħuk jidneb, mur sibu u idbu. Għaliex? Għax inti għandek imħabba lejh. Ara pereżempju din intom il-ġenituri żgur li tagħmluha u x'hekk. Meta ibnek jew bintek tibda tagħmilha pereżempju ma' kumpanija li ma tgħinix, meta ibnek ma jkunx irid jistudja, forsi jalla ħares qatt ibnek imissi droga pereżempju. Inti xtejt, u dik affarijiet tiegħu jagħmlu. Mela mhux hekk. Inti twidbu, tkellmu, tiftaħlu għajnejh. Għaliex? Għax tħobbu. Propju l-imħabba lilek timbuttak biex inti twissi, tiftaħlu għajnejh. Anke l-kelma tal-Vanġelu propja hija iftaħlu għajnejh. Ejnu jara li qed jagħmel il-ħmerijiet. Din hija l-kelma, mhux hekk. Għax ħafna drabi aħna nagħmlu l-ħmerijiet u ma nindunawx. Jiena ma nindunax. Irrid ikun hemm xi ħadd ieħor li jgħidli. U din tiġri bejnietna, bejn nies li verament jirrispettaw, iħobbu li xulxin. Dak li jkun jgħidlek isma', sieħbi, ħabib tiegħi, hemmhekk qed tisaxra naqra. Hemmhekk forsi stajt tagħmel xi ħaġa aħjar. Kemm huwa importanti, jew x'hekk, kemm hija sabiħa din. Allura Ġesu jitkellem minn diversi livelli jerġa'. Hemm din il-wieħed ma' wieħed. Imbagħad jekk ma jridx jisma' jgħidlek ħud tnejn jew tlieta miegħek
biex forsi mill-kelma ta' 2 u 3 jisma'. Jekk laqas jisma' ejt lill-Knisja lill-ġemgħa. Sewwa, għax anke l-Knisja għandha dan il-missjoni li twiddeb, li tikkoreġi, li tiftħinna għajnejna fuq id-dnub. Mhux b'legalizmu għax hemm liġi. Le, imma bl-imħabba. Għaliex? Għax id-dnub joqtol. Id-dnub mhuwiex sempliċement li inti ksirt ir-regoli, mort tilab il-futbol u messajt il-ballun bidek u r-referi saffar penalti. Dak ksirt ir-regoli. Sewa, jew inkella għaddejt wrong way, kien hemm il-pulizija u tak ċitazzjoni. Alla għall-erwieħ. Sewa? Allura, mhux dik id-dnub. Id-dnub huwa velenu li joqtlok li jaqtek minn Ġesu Kristu. Id-dnub bħal meta jkollok din il-bozza li hawn fuq rasi hawn. U taqtala l-wajar. X'tagħmel il-bozza? Tibqa' tixel? Ma tixelx hu. Sewwa? Ma tixelx. Għaliex? Għax m'għandix kurrent l-enerġija li ġejja. Ekk ukoll il-bniedem id-dnub jaqtalu il-wajar mimma Ġesu Kristu minn fejn tiġi l-ħajja tagħna. Din hija l-problema, mhux għax tikser ir-regoli. Din hija l-problema, din hija s-serjetà ta' dnub. Li id-dnub lilek joqtlok. Idew hekk il-qrusa tal-mewt. Iġalek tbati, jitfek fil-infern. Propju dan huwa l-infern. L-infern huwa li tkun maqtuħ minn Alla. Li tkun maqtuħ mill-ħajja. Ħaj imma mejjed fl-istess ħin. Għalhekk San Pawl jgħidilna Alla fdalna fidejna il-ministeru. Ministeru huwa qadi seftur għaddej ta' din il-ħbiberija tal-bniedem ma' Alla. Il-Knisja għandha din il-missjoni li taqdi din il-ħbiberija li Kristu għamel bejna u bejn Alla biex din il-ħbiberija tissaħħaħ, ma tinkisirx. Biex min waqaf id-dnub jikkonverti. Ara xejn Ġesu fl-aħħar ta' din is-sentenza. Jekk laqqas mill-Knisja ma jisma', żommu b'wieħed barrani, pagan jew pubblikan. Din il-Knisja tagħmilha tafux. Meta ssir dik li aħna ngħidula l-iskomunika. Skomunika hi meta l-Knisja tiddikjara li xi ħadd minħabba dnub gravi tiegħu, minħabba skandlu li huwa jagħti, il-Knisja tiddikjarah maqtuħ mimma l-Knisja. Mhux il-Knisja taqtew barra, għax diġà dnub tiegħu qetew. Imma l-Knisja lil dak li jkun turih biċ-ċar x'inhi s-sitwazzjoni tiegħu. Għaliex? Biex ittieħ kastik? Le! Mhux kastik. Il-kastik u l-premju jagħtihom Alla, dak mhux affari tagħna. Imma biex dak il-bniedem jinduna x'inhi s-sitwazzjoni tiegħu u jikkonverti. Kollox huwa biex il-bniedem jikkonverti. Anke pereżempju fil-Knisja tal-bidu, fil-knejjes kien hemm spazju jgħidulu nartex. Aw tapinu għandna. Sawa, dan il-biċċa loġġa hawn il-barra mill-bieb tissejjaħ nartex. Nartex hija kelma bil-Grek li tfisser bastun. X'tagħmel bil-bastun? Il-bastun issawwat. Sewwa? Biex tikkoreġi. Allura f'dan in-nartex kienu joqogħdu in-nies li ma kinux jistgħu jidħlu ġol-Knisja minħabba dnub tagħhom. Sewwa?
min kien jiċħat il-fidi, min kien jagħmel adulterju, jew min kien joqtol. Dawn ma setgħux jidħlu fil-Knisja. Kienu jibqgħu hemm barra għal żmien. Sewwa għal żmien. Sewwa? Għaliex imma? Kastik? Le! Biex jindunaw li jid-dnub tagħhom tefaħħom il-barra minn Ġesu Kristu. Anke meta l-Knisja tgħidilna isma' ħej, fis-sitwazzjoni tiegħek inti ma tistax tirċievi l-Ewkaristija biex inti tinduna li b'dak li qed tagħmel qiegħed titbiet minn Ġesu Kristu. U allura aktar saqlen l-Ewkaristija tkun gidba. Kif inti tista' tingħaqad ma' Ġesu Kristu u ssir ħaġa waħda miegħu meta inti bil-ħajja tiegħek qiegħed tagħmel proprju bil-kontra tar-rieda ta' Alla? Kif tista'? Allura tkun qiegħed fil-periklu wkoll li inti qed iżżebblaħ l-Ewkaristija. U x'hekk. Allura l-Knisja tgħidlek isma' mhux għax Alla ma jħobbokx. Mhux għax Alla jobodok. Le, anzi bil-kontra, għax Alla jħobbok. Għax aħna nixtiequ li inti tikkonverti. Għax huwa importanti li inti tikkonverti biex issalva. Din hija l-imħabba vera. M'hemmx imħabba vera, m'hemmx ħniena mingħajr il-verità. Inti ma tistax tħobb xi ħadd u tqarraq bih. Inti kif tmur għand it-tabib u jsiblek marda serja u jgħidlek ħej murħu u żewġ panadols. Sewwa. X'ikun jagħmel it-tabib? Iħenna għalik? Ikun qed jidħak bik, qed jikkundannak għall-mewt. Tafu li hawn xi wħud lek qegħdin jagħmlu. Tafu li hawn xi wħud. Sewwa. Fil-Knisja qiegħed ngħid ta' mhux hemm barra. Li qegħdin jgħidulna li l-kelma tal-Alla hija antikwata. Tafu li hawn xi wħud li jridu jbierku dnub. Ara x'dawwa din. Fisem Alla li jista' kollox l-qallek dik il-ħaġa jiena ma rridix għax ma tixraqx lil bniedem u inti titberika. Għax għandek fissazzjoni f'moħħok. Dik hija l-ideoloġija. Dik hija l-ideoloġija. Sewwa. Għax għandek fissazzjoni f'moħħok. Tafu x'jgħid Ġesu għal dawn in-nies? Min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin aħjar jorbtulu ġebla ta' tħin monqu u jitfgħuh il-baħar. Għax dawn in-nies mhumiex qegħdin jgħinu lil min hu dgħajjef, lil min hu fl-iżball, min hu dgħajjef tittgħinu, titlob għalih, tittallmu, tikkorreġih, tikollok paċenzja miegħu. Iwa, għax anke l-konverżjoni tagħna. Mbagħad xi ħadd jgħid u l-qassis għax ma jarax tiegħu. U inti xi tmur għand it-tabib jgħidlek Mari għandek il-pressjoni, iġ tgħidlu lit-tabib. U inti għandek l-artrite ara tiegħek. Mhux bluwa din. Mhux bluwa din. Dawn mhux ħmerijiet. Kellu raġun Florenski jgħid li aħna qegħdin fl-era fiż-żmien tal-preżunzjoni. Xi tfisser il-preżunzjoni? Tfisser li dawk ta' qabilna kienu kollha ħmir u injoranti u antikwati u ma nafxiex. Mpoġġejna aħna l-istilel. Rridu nibdlu kollox. Aħna bravi. Dik hija l-preżunzjoni jitkellem minna Florenski. Għandu raġun. Għax huwa bniedem kittieb kbir. Għandu raġun. Allura ħut il-mulej ma jridx dil-bluwa. Il-mulej jrid imħabba vera. Marru simgħu kif kienu jitkellmu pereżempju San Juan Bosco fuq id-dnub. San Piju tal-Pjagi.
San George Preka, wieħed minna Malti bħalna. Qatt smajtu l-priedki ta' San George Preka? Smajtuhom xi darba? Isemmewhom. Meta San George Preka jitkellem fuq is-serjetà ta' dnub. Għax id-dnub jitfek fħalq ix-xitan fl-infern. Għaliex? Għax kienu riġidi dawn? Għax antikwati? Le! Għaliex kellhom qalbhom mimlija bl-imħabba għall-bniedem, għas-salvazzjoni tal-bniedem. Biex il-bniedem jindem, jikkonverti, biex il-bniedem jaraf fejn hemm l-isball, biex il-bniedem ma jaqax, ma jiġġarrafx. Din hija l-imħabba tal-Knisja. Dan huwa l-ministeru li fdanna Alla. Li minkejja kollox aħna nitolbu lill-mulej li jatina li qatt ma nejjew nagħmluh. Minkejja kollox. Minkejja kollox. Minkejja dawn iż-żminijiet strambi li qegħdin fihom, li jgħaddu wkoll. Għaliex Ġesu qalilna is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddix. Kliemi ma jgħaddix. Ejja wħud nitwaħdu ma' din il-verità ta' Ġesu Kristu. Mhux il-verità li nivvinta jien, jew li tivvinta int, jew li nivvintaw aħna ma' xulxin. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid Ġesu. Sewwa? San Basilju l-kbir jgħid jiena ma jimpurtanix bil-veritajiet kollha tagħkom. Jiena l-verità tiegħi huwa Ġesu Kristu għaliex Ġesu Kristu biss miet għalija. Ejjew nitolbu din il-grazzja ħuti. Li aħna nitwaħħdu ma' din il-verità li huwa Ġesu Kristu minkejja kollox u minkejja kulħadd. Għaliex huwa biss it-triq u l-ħajja. Huwa biss is-salvazzjoni tagħna. U tiegħu nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'molej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bad taħt Ponzu Pilatu, mietu tifnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, ġej mill-missier u mill-liben. Jum weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben. U nitkellem b'fomm il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika apostolika, nistqar mawdija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistennu l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tiegħu nresqu talb tagħna għaliex il-mulej tagħna il-garanzija li aħna meta nitolbu f'ismu nkunu mismuwa mill-missier. Jieqaf mulej mal-knisja tiegħek. Watija li tkun dawl tal-verità għal-bnedmin kollha tal-art. Nitolbuk mulej għal-bnedmin kollha ta' rieda tajba biex jaslilhom il-bxara tajba tal-Vanġelu u jilqgħuh bħala kelma tiegħek. Nitolbuk mulej biex tibgħat ħafna ħaddiema fil-għalqa tal-ħsad tiegħek biex ma jonqos qatt min ixandar il-Vanġelu. Nitolbuk mulej għal dawk li huma mbedin minnek bid-dnub
biex inti mulej illi tajt ħajtek għalihom fuq is-salib tixbidhom lejk b'imħabtek. Nitolbu għal-morda u għal dawk kollha li qegħdin ibatu biex inti mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek. Nitolbu għal-familji kollha tagħna biex inti mulej teħlishom minn kull awġ u żommhom maquda fir-rabta tal-imħabba. Nitolbu għal Anthony u Rosario u għal-mejtin tagħna kollha biex inti mulej tilqaħħom fil-għena ta' dejjem. Nitolbu Missier Qaddis li batt l-ibnek fid-dinja biex jifdina, għatina li aħna nimxu warajh b'qalbna kollha biex ikun jisħoq ilna din is-sejħu dix-xibli tiegħu u li jgħix misaltan għal dejjem ta' dejjem. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tubitek tajt tal-ħobs li qed nofrulek, frottarat xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tubitek tajt tal-imbit li qed nofrulek, frottat dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulejhom li wliedna quddiemek biex kull għoġbu li aħna sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdin l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna moqdin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, nisuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax bid-demm ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġajt ġbart miegħek lil uliedek li jid-dnub kien xerridhom u bedhom minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawijiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawijiet. F'dan il-moment Qaddis jekk jista' jkun qodu arkubtejna, li ma jistax joqgħod arkubteħ joqgħod bil-wieqfa, imma mhux bil-qiegħda. Mhux bil-qiegħda. Ħalli anki l-ġisem tagħna jieħu sehem f'din il-liturġija, għax il-ġisem tagħna jitlob magħna. Qaddis tassew int mulej int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħaq il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal
ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misterru tal-fidi. Obsuni xorbu dal-kalċi, inħabru l-mewtiek mulej samatiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqgħu fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Antonnu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Umm Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-siliem nagħtikom is-siliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Kristu kun jiswew in-nisa jitqarbu bihom.
ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej inti titma l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar mogħtija lilna minn ibnek l-Għażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix li saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.